Teb se naqraw l-silta li jmiss mill-Littra lill-Ebrej, mela kapitlu 6 minn vers 4 sa 8. Għax hu impossibbli għal dawk li darba kienu mdawlin u daqu mill-lotja smewitija u saru sħab fl-Ispiritu Santu u daqu l-kelma tajba talla u s-setat ta' żmien li ġej u mbagħad ikunu waqgħu li terġa' iġġeddidhom għall-indiema la darba jerġgħu isalbu lil binalla d-dannu tagħhom infushom u jesibixxuh għall-infamja pubblika. Għax l-art li tixrob ix-xita li tinżel sikwit fuqha u trott veġitazzjoni utli għal dawk li minħabba fihom jew kolli koltivata tirċievi barka mingħand Alla. Ma jekk tipproduċi xewk u għollieq issir bla fejda u qrib li tkun misħuta fl-aħħar tispiċċa maħruqa. Amen. Tajb l-aħwa nagħtikom merħba għal wieħed mill-passaġġi l-aktar diffiċli tal-Bibja kollha. Taqgħux qalbkom hemm ħafna komplikazzjonijiet li forsi biss irrealizzajtu kemm huwa pass diffiċli, pass dibattut ħafna, però biss ħanagħtu każ il-komplikazzjonijiet biex ngħidu hekk naqbdu l-barr miqrunu u naħseb meta taqra dan il-pass tiġik il-mistoqsija mill-ewwel, allura nistgħu nitilfu s-salvazzjoni għax qed jgħid li huwa impossibbli għal dawk li darba kienu mdawlin jekk jaqgħu li terġa' ġġeddidhom għall-indiema. Bażikament dan li qed jgħid hija twissija serjissima illi daqs il-wedi sbieħ illi Alla jagħtina għandna nagħtu każha. Ikun naħseb jiena perikolus immens għalina jekk ngħidu hija qed jgħid probabbilment qed jgħid xi ħaġa relevanti le. Rridu nismgħu il-kelma tal-Alla bħala importantissima għal ruħna. Tista' titlef is-salvazzjoni. Apparentament iva. Skont kif qed jgħid hawnhekk, apparentament tista' titlef is-salvazzjoni. Infatti l-Arminjani ċertu Kristjani li għandhom ċerta tagħlim fl-opinjoni tiegħi tagħlim żbaljat jemmnu illi skont dan il-pass iva tista' titlef is-salvazzjoni, però jekk titlifha jien allura rrid nirrispondi skont kif qed jgħid hawnhekk jekk titlifha darba m'hemmx ċans terġa' tiksibha. Hekk qed jgħid jew le, għax huwa impossibbli il dawk li kienu mdawlin li jekk jaqgħu mbagħad terġa' tġeddidhom għall-indiema. U jmorrulek ukoll għal passi oħra bħal twissija ta' Ġesu fi Ġwann 15, pereżempju, fejn jgħid li jekk wieħed ma jibqax fija jintrema barra bħal żarġuna u n-nies jiġimgħuhom jitfgħu fin-nar u jinħarqu. Jisna Ġesu qed jirreferi għan-nar tal-infern. U allura hemm passi, hemm siltiet fejn donnu l-Iskrittura iġġielna naħsbu illi wieħed salvat jista' jitlef is-salvazzjoni. Jiena t-tweġiba rispondejta wieħed jista' jitlef is-salvazzjoni apparentament iva. Ma ħaddikom it-tieni nofs issa ta' tweġiba tiegħi. Fir-realtà le. Donnu tista' titlifha, ħanispjegaw aktar quddiem. Imma fir-realtà le, għaliex Ġesu infatti jgħid illi din hija rrieda tal-missilibat illi ma nitlef xejn minn dak kollu li tagħni, minn numru sħiħ ta' nies, ta' persuni illi l-missier tagħ biex ikunu salvati bih. Ġesu qed jgħid hawnhekk dikjarazzjoni solenni ma nitlef xejn minn dak kollu li tagħni imma li nqajmu fl-aħħar jum. U din hija rrieda tal-missier li batni li kull min jara li bennu jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Menek jien ġenwinament u hawn hija l-kelma kruċjali li rridkom iżommu f'moħħkom. Wieħed illi ġenwinament u realment fadaruhu f'Ġesu Kristu. B'dik il-fidi mogħtija mis-sema lilu. Ġesu jgħid jiena nagħtih il-ħajja eterna. Xi ħaġa li jerġa' itennija aktar tard fejn jgħid illi n-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jien narafhom u jiġu warajja u jien nagħtihom il-ħajja eterna u ma jintilfu qatt. Ma jintilfu qatt
u lanqas ebda bniedem ma jaħtafhom li mniedi missieri tawhom li u aqwa minn kulħadd u ħadd ma jista' jaħtafhom minid missieri. Jien u missieri ħaġa waħda għandna. Aħna ġifieri hemm bil bejn il-persuni tat Trinità sabiex dawk il-maħturin talla attwalment jiġu salvati. Pawlu fir-Rumani jgħid li xejn ma jista' jiffridna mill-imħabba talla u jsemmi lista twila ta' affarijiet li forsi jistgħu jgħeddu s-salvazzjoni tagħna. Bħal meta jgħid li l-persekuzzjoni jew ħabs jew martirju jew il-ħwejx li ġejjin, il-ħwejx tissa, jew il-prinċipati jew is-setat. U jiena perswas però li l-ebda ħaġa, l-ebda ħliqa, l-ebda kreatura ma tista' tifridna mill-imħabba talla li hija fi Kristu Ġesu Sidna. Pawlu hemmhekk qed jagħmel dikjarazzjoni qawwija illi xejn u ħadd ma jista' Però l-Arminjan forsi jgħid illi d-dnub tiegħek jista' jifirdek mill-imħabba talla. Jien jekk nagħmel dnub min jagħmlu jien u jien x'jien kreatura, jiena kreatura. Pawlu jgħid l-ebda kreatura ma tista' tifridna mill-imħabba talla. Kif jgħid sewwa l-Apostolu Pawlu aktar tard imbagħad fl-istess sitra li s-sejħa u d-doni talla jew lotji talla ma jittieħdux lura. Xi ħaġa laqqas aħna stess ma nagħmluha jekk jiena tajtek ktieb u għadlek dan huwa preżent għall birthday tiegħek tajjeb ma jgħaddu 6 xhur u nitlobulek lura. Kun naħseb jiena xi ħaġa assurda, xi ħaġa radikola li laqqas aħna nagħmlu aħseb wara Alla li jagħtina l-maħfra fuq il-merti ta' Kristu, li jagħtina l-ħajja ta' dejjem il-fidwa tiegħu. Fi Kristu Ġesu imbagħad jieħodhom lura. Pawlu jgħid li dak li huwa mibdi fikom bil-grazzja t'Alla, Alla jipperfezzjonah sal-jum ta' Kristu. Hija weda stupenda, Alla li beda xogħol tajjeb fina iwettqu, jikkonfermah, jiffinalizzah sal-jum ta' Kristu. Anke l-Apostolu Pietru jgħidilna li aħna imħarsin jew protetti bil-qawwa talla, hemm xi qawwa ogħla minn talla? Le. Aħna protetti bil-qawwa talla permezz tal-fidi għas-salvazzjoni li għad tidher fl-aħħar waqt. Ġifieri l-Bibja hija mimlija komfort għan-nies vera talla, għal dawk ta' bilħaq imwielda mill-ġdid, għal dawk verament ikkonvertiti li jarfu lil Ġesu li dawn in-nies realment ma jistgħu jintilfu qatt. Però rridu nagħmlu distinzjoni bejn apparentament u realment. Għalfejn qed nitkellem hekk. Għaliex f'ħafna affarijiet, pereżempju, jekk insaqsikom l-mistoqsija, il-Knisja ta' Kristu hija maqsuma jew il-Knisja waħda? Jekk naqraw l-istatistika jgħidulna li hemm xi 44,000 denominazzjoni differenti Kristjani fid-dinja. 44,000. Allora, tidher u vera tidher maqsuma vera, tidher frammentata għall-aħħar. Frattant meta naqra l-Iskrittura, dejjem naqra l-Knisja ta' Kristu hija waħda, hija ġisem wieħed tiegħu. U Pawlu anzi Pawlu kien skandalizzat tant li l-Korinti jgħidulhom jaqgħu Kristu nqasam bil-piki u bil-partita ta' bejnietkom. Kristu nqasam le, l-Knisja tiegħu hija ġismu, hija l-arusa tiegħu u għat-tempju tal-Ispiritu Santu li huwa wieħed. Ġifieri bajnejna u bil-loġika tagħna kapaċi naslu għal ċerta tweġiba. Fir-realtà l-Iskrittura tagħtina tweġiba differenti. Hawnhekk l-awtur qiegħed jitkellem propjament fuq l-apostasija. X'inhi apostasija? Ma tantx kelma li nużawha, però narawha bajnejna. Narawha bajnejna. Il-fatt meta għandek persuna illi mid-dera ikkonvertiet, tajjeb, u allura qatat il-vizzi tagħha bdiet tattendi l-Knisja taqra l-Bibja, titlob, għamlet xi snin jew xi żmien f'din il-vija bħala infatti stqarret li anfisha bħala tixxibla Kristu forsi wkoll saħansitra tagħmdet, imma mbagħad jasal perjodu fejn din tagħmel abandonship. Tinsa kollox, tarġa' lura għal kif jgħid l-Apostlu Pietru bħal ħanżira terġa' lura biex titmiegħek fit-tajn. Jew bħal kelb li jirritorna għal vomtu tiegħu. Dawn l-affarijiet jiġru. Irrid nagħmel differenza bejn dawn it-tip ta' nies li
letteralment jabbandunaw kollox u ma jkun ridu jafu b'xejn aktar, minn forsi xi aħwa illi jitfixklu. Illi jiltaqa' ma' xi saram, xi problema serja fil-ħajja u allura jitfixklu. Imma mbagħad jgħaddi ċertu żmien u jerġgħu jingħataw l-indiema u jerġgħu jitlu lura fil-tiġrija tal-fidi tagħna. Le, l-apostasija hija aktar serja. Meta għandek nies li apposta u konxjament mingħajr biża' jgħidu jiena kont nemmen fi Kristu però issa qed nara li din hija bluwata dan ix-xogħol ma joqgħodx għalija u jerġgħu lura minn fejn ikunu ġew. Jabbandunaw il-professjoni tal-fidi tagħhom. Xi nies jidhru iva illi jibdew il-mixja tagħhom, il-mixja Kristjana tagħhom u jiqfu f'nofs triq. Ġesu għal darba oħra jwissina, jgħidilna jekk intom tkomplu fil-kelma tiegħi, tkunu ta' bilħaq dix-xibli tiegħi. Intu naw differenza? Wieħed jista' jibda imma ma jkomplix, mela dak huwa dix-xiblu ġenwin ta' Ġesu? No, mhuwiex. Għaliex għax beda ma komplix. Ġesu jgħid jekk intom tkomplu fil-kelma tiegħi, tkunu ta' bilħaq dix-xibli tiegħi u tarfu l-verità u l-verità teħliskom. L-apostata hawnhekk f'dan il-pass huwa deskritt bħalli kieku, importanti bħalli kieku huwa wieħed riġenerat, wieħed li huwa ta' bilħaq konvertit, wieħed li ta' bilħaq għandu l-maħfra tal-Alla. Meta jgħid li huwa impossibbli għal dawk li darba kienu mdawlin, tajbu l-Kristjani nistgħu niddeskrivuh bħala wieħed illuminat mis-sema, rċieva d-dawl tal-Vanġelu, li daqu mill-lotja smewwitija mis-salvazzjoni, saru sħab fl-Ispiritu Santu u daqu l-kelma tajba tal-Alla u s-setat ta' żmien li ġej, kif qed jiddiskrivih dan apparentament huwa wieħed mill-merħla ta' Kristu. U hekk jidher f'għajnejn kulħadd, verew le. Ġifieri forsi qed jiġikom xi każ f'moħħkom għalkemm nixtieqkom li ma tagħmlux ġudizzju finali fuq u tgħidu dan huwa appostat, le ma nafux aħna l-qalb tal-bniedem ma ħniex kapaċi naqrawha, aħna sempliċement naraw l-azzjonijiet esterni u nisimgħu x'għandu xi jgħid ħadd ieħor dwaru nnifsu. Ġifieri f'għajnejn il-bnedmin wieħed donnu jista' jidher li huwa salvat għax qed jagħmel l-istess azzjonijiet u qed jitkellem bħal Kristjani ġenwini u qed jassoċja ruħu magħhom. U forsi jismu wkoll fir-reġistru bħala membru fit-tali Knisja Evanġelika. Però jridu niftakru dejjem l-aħwa illi Alla omnixjenti waħdu jaf x'hemm fil-qalb. Alla li jaf prattikament kollox. Aħna ma nafu, għaldejn Alla ma nafu xejn. Ħadd minna mu kapaċi jaqra l-qalb ta' ħadd u nisbaljaw jekk nippruvaw nagħmlu hekk. Aħna nilqgħu lil xulxin bħala aħwa fuq it-testimonjanza ta' xulxin. Meta ġieli nisimgħu testimonjanza ngħidu wow, xi ġmiel, il-grazzi tħalla ħadmet dil-persuna. U jiena nilqa' bħala hija fi Kristu, oħti fi Kristu. Allura l-awtur ta' bilħaq jitgħu qed juża kliem ibes, taqblu miegħi huwa kliem ibes, huwa impossibbli. U impossibbli tfisser impossibbli. Ma jistax ikun. Illi wieħed li jkun jekk imdawwal daq mill-lotja smewwitija imbagħad jekk jaqa' li terġa' ġeddu. L-awtur jitkellem ibes, frattant ifittex dritt wara, ifarraġ jew jinkoraġġixxi lil Kristjani vera fil-ġemgħa u jgħidilhom preċiżament hekk. Jgħidilhom illi vers 9 jgħidilhom imma maħbubin aħna żguri minnkom miħwejjeġ aħjar li għandhom x'jaqsmu għas-salvazzjoni għalkemm qegħdin nitkellmu hekk. Jaf li qed juża lingwaġġ ibes, però l dawk li huma l-maħbubin tal-Alla jgħidilhom aħna żguri minnkom miħwejjeġ aħjar. Mela din it-twissija hija indirizzata għal dawk
illi fil-waqt li huma maduda bħala Kristjani, fir-realtà għadhom mhumiex fis-salta talla. Walla qed iwissina hawnhekk dwar il-possibilità li wieħed jitgħallem, jirċievi, jesperjenza l-qawwa talla, il-qawwa tal-kelma talla f'ħajtu, imma jibqa' mhuwiex konvertit. Naħseb il-każ klassiku tafu daqsi huwa Ġuda l-Iskarjota x'veri kien magħdud bħala wieħed mit-12, Ġesu kien jaf li jażlu mhux jingħażilkom it-12, wieħed minnkom huwa xitan, kien jaf x'inhu jagħmel Ġesu biex itwettaq l-Iskrittura. Frattant, il-11 l-oħra għaddewh bħala apostlu, Ġuda priedka bħalhom, għamel mirakli bħalhom u baqgħu sal-aħħar net sa lejliet il-passjoni ma jafux li Ġuda kien ta' bilħaq appostat. Qatt ma kien imwielet mill-ġdid. U allura ħanerġa' nsaqsi l-mistoqsija. Mistoqsija pivotali, mistoqsija bħal fus għar-roda, importantissima. Jista' wieħed jitlef is-salvazzjoni tiegħu? Ħanibdilha daqsxejn, ħalli nsaqsu l-istess mistoqsija minn angolu ieħor u forsi tibdew tifhmu. Jista' Kristu jitlef lis-salvati tiegħu? Naħseb din hija mistoqsija preċiża li għandna nsaqsu. Jista' Kristu jitlef lis-salvati tiegħu? Diġà rajna r-risposta, jien nagħtihom il-ħajta dejjem u ma jintilfu qatt. Hemmhekk minn dan l-angolu rridu nħarsu l-kwistjoni. Il-għaliex aħna nsejħu lil min salvatur, li l-nifsi jien is-salvatur tiegħi nnifsi. U allura nista' illum salvatu għada minix, un bat naġa salvatu, un bat nerġa' minix. ċertu Kristjani sfortunatament hekk jirraġunaw. Imma lil min sejħu salvatur? Lill-Alla waħdu. Lil Sidna Ġesu Kristu. Allura meta wieħed jgħid jista' wieħed jiddeċiedi li jsalva u imbagħad jibdel fehmtu. U jiena ngħid ovvjament li jista'. Però meta jagħmel hekk ikun vera salvat? Ikun vera salvat? Ġwanni fl-ewwel kapitlu tal-Vanġelu tiegħu jgħid li dawk li laqgħu tom l-awtorità jew tom il-jett li jsiru li talla. Li twildu mhux mid-demm. Mhux għax għandek il-ġenituri tiegħek Kristjan bil-fors inti Kristjan. Laqqas mir-rieda tal-bniedem. Laqqas għax int laqqas mir-rieda tal-laħam jgħidilna għax int għamilt xi deċiżjoni. Imma twildu minn Alla jgħidilna. U din hija distinzjoni. Hawn nies li taħsibhom konvertiti, tajjeb u Ġesu, infatti jatina il-parabola il-sikrana mħalta mal-qamħ, tneħħuhiex, tajjeb, fil-ġudizzju mbagħad, fil-ġudizzju Alla li jafna il-koll imbagħad jaf dak li huwa qamħ, jaf dak li huwa sikrana u jagħmel ġudizzju redd fuq kulħadd. Jiġifieri jekk ġenwinament jien salvat ma nistax nitlef is-salvazzjoni għax Kristu jżommi. Il-patt Alla huwa sikur. Jiena s-siġillat bl-Ispiritu Santu sa jum il-fidwa. Is-salvazzjoni eterna tal-magħżulin Alla ma tiddependix fuqhom infushom. Lanqas xejn, ma tiddependix jiddeċidu jagħmlu huma. Imma tiddependi fuq is-Salvatur Ġesu Kristu. Daqshekk. Fuqu biss. Fuq ir-rieda tiegħu, fuq il-fedeltà tiegħu, fuq il-fatt li huwa xerred demmu fuq is-salib għal maħfra u biex jikseb lin-nies mogħtija lilu missier għalih innifsu. Hija responsabilità tiegħu is-salvazzjoni. Hija responsabilità tiegħu u li jżommna. U li jżommna. U aħna nafu li Ġesu ma jitlef lil ħadd minn tiegħu. Tixxikli miġburin fil-ċenaklu miegħu għalilhom tħallux qalbkom titħawwad. Intom temnu f'Alla. Emnu wkoll fiha. F'dan missier hemm ħafna majja, kieku ma kienx hekk kont ngħidilkom. Jiena sejjer u nħej post għalikom. U jekk immur u nħej post għalikom, nerġa' niġi u xiex u noħodkom għandi biex fejn kun jien tkunu intom il-koll.
bi kliem sempliċi li ftiem minn kulħadd id-darba. Ġesu qed jgħidilna li la darba u miet u rxoxta u tella lura fis-smawiet bħala l-garanti u l-qasas il-kbir tas-salvazzjoni tagħna ta' bilħaq meta jerġa' jiġi lil dawk tiegħu mhux lil dawk li pretendew li huma tiegħu. U fil-ġudizzju jgħidulu jasit. Għamilna ħafna mirakli, għallimna fil-pjazzett. U Ġesu jgħidilhom tbedu minni, jaqgħod ma kont nafhom. Alla jaf il-dawk li huma tiegħu, jafhom issiġillhom bl-ispirtu tiegħu. L-istess awtur lil Lut infatti jagħmel distinzjoni bejn dawk li huma ġenwinament ta' Kristu dak li mhumiex. Dak li mhumiex ma jkomplux, dak oħra ma jkomplux. Jew imutu fl-ingan tagħhom. Imutu fil-qerq tagħhom infushom. F'kapitlu 10 vers 38 jgħid imma l-ġust jgħix bil-fidi. Imma jekk wieħed jirtira lura, jiddejja, jiġba, jiskandalizza ruħu, jagħmel abandonship. Jekk wieħed jerġa' lura, ruħi ma titaxxaqx bih. Imma aħna, nisimgħuha, aħna maħniex minn dawk li jerġgħu lura t-telfin. Tagħmel distinzjoni aħna u li talla il-ħaj riġenerati bl-ispirtu tiegħu. Maħniex minn dawk li jerġgħu lura t-telfin, imma minn dawk li jemnu għas-salvazzjoni tar-ruħ. Qed jagħmel distinzjoni għax jaf iva kemm ta' bilħaq il-bniedem minħabba l-ignoranza tiegħu minħabba il-preżunzjoni tiegħu għal diversi raġunijiet. Jista' jidħol fil-kurrent tal-fidi kristjana, jagħmel xi żmien imma mbagħad jerġa' lura għalli kien. Il-Kristjan veru ingħatalu l-ħsieb ta' Kristu, ingħatalu l-ispirtu ta' Kristu. U allura iva il-qalb tiegħu hija mġedda, nagħtikom qalb ġdida, ruħ ġdida npoġġi fikom u nikkawża li intom timxu fil-modijiet tiegħi. Dal-wedijiet ma nistgħux ninsewhom. Frattant l-Iskrittura twissi dwar l-apostasija. U hawnhekk irridu noqogħdu attenti illi ma nagħmilix fatta fejn forsi għad hemm x'nista' ninvestiga jew jekk hemm dubju, ittratta ma dak id-dubju. Ittrattah. Iddaħħalx rasek fir-ramel. Taħrabx mill-verità. Ejju nkunu realisti. L-apostasija nies ġifieri li bdew ma jkomplux u ma jkomplux b'ċerta viltà u b'ċerta ingratitudni. L-Iskrittura iva twissina li jista' jiġrilna hekk. Għaliex finalment Alla jaf il-qalb u allura l-Iskrittura tħeġġiġna sabiex nissuktaw, inkomplu fedelment fil-modija tal-grazzja u s-salvazzjoni. Għalhekk huwa inkwetanti. Da parti tagħna meta aħna inkarigati biex nieħdu ħsiebkom spiritwalment u nibdew naraw li forsi għal laqgħa ta' talb qatt ma tiġu. Għal l-istudju tal-Bibbja nhar terba tfallu mhux ħażin. Nibdew ninkwetaw u ninsabu nkwetati. Għaliex mhux biżżejjed li inti toqgħod taħt l-istess saqaf ma' Kristjani oħrajn. Nifhmu għadi. Rridu ta' bilħaq nissuktaw, nkomplu. Pawlu ta' bilħaq jgħidilna fil-Kolossin 1 illi Ġesu fil-ġisem tal-aħmu irrikonċiljana ma' Alla sabiex jippreżentana qudiemu bla teba, bla tixlija. Jekk tkomplu fil-fidi jgħidilna. Is-sudati bla ma teċċaqalqu xejn mit-tama tal-Evanġelju li intom smajtu. Jekk tkomplu fil-fidi. M'hemmx lok li aħna nordu fuq sodda ta' wart bħalli kieku din hija tiġrija. Għaliex l-istess tkomplija tagħna fil-fidi qed tindikalna u qed tassigurana li aħna ta' bilħaq nappartienu għal Sidna Ġesu Kristu. Allura ejjew nagħtu każ dawn it-twissijiet l-aħwa. Twissija pereżempju illi nistgħu naqgħu. Il-kbar, il-servi kbar tal-Alla waqgħu, Pietru waqa', David waqa', Noè waqa'. Min ma waqax?
Dan huwa kollha twissijiet Pawlu infatti jgħidilna illi dak li jaħseb li huwa wieqaf fis-sod ħajoqgħod attent li ma jaqax. Taħseb li inti qed tgħix f'xi torri tal-avorju li tagħmel x'tagħmel, le. L-Iskrittura tgħidilna li mingħajr dusija ħadd ma jara l-mulej. Insejja jekk inti qed taħseb li għax għamil deċiżjoni u tlab talba 5 snin ilu bil-fors dik kienet xi ħaġa ġenwina minn Alla. Rridu ta' bilħaq noqogħdu attenti. Għaliex dawn l-eżortazzjoni, għaliex da twissijiet, illa għaliex Alla jistmana bħala umani. Aħna maħniex ġebel, maħniex tkuk. Aħna umani li għandna kuxjenza, għandna raġuni, għandna intelligenza u Alla jindirizzana bħala nies illi iva għandna rieda. U b'dik ir-rieda nagħmlu deċiżjonijiet. U dawk id-deċiżjonijiet kapaċi jkunu ħżiena. U għalhekk Alla kontinwament iwissina. Però daqskemm Alla kapaċi jippreserva l tiegħu irridhom ukoll li konxjament u baqal jipperseveraw. Xiġifi tippersevera, tkompli, tippersisti, tkompli miexi kontra l-kurrent, kontra l-ostakli fit-triq id-dejqa li hija miftuħa għalik bibnu Ġesu Kristu. Ġesu fil-parabola tiegħu infatti jgħid li ż-żerrija miżżuha fuq l-art it-tajba huma dawk illi jirċievu l-kelma u jagħmlu l-frott bil-perseveranza. Mhux jagħmlu ftit frott u jieqfu. Jagħmlu l-frott bil-perseveranza. Dawk ta' bilħaq illi inżeraw mal-fost il-blat jew max-xewk jew mal-modija, ħanejdu tax-xewk. Tax-xewk nibtu il-żerjat nibtu u tgħid tħares lehom tgħid dawn bħal dawn. Dawn bħal żerjat tajba. Però x'ġara meta telat ix-xemx kwietom. Għaliex għax ma kellhomx tira biżżejjed. Ix-xewk ħanaqhom. Irridu noqogħdu attenti. Illi aħna ta' bilħaq dik iż-żerrija li qed tagħmel frott bil-perseveranza. Bil-perseveranza. X'ikkawża allura li bniedem beda u issieħeb fi knisja. U issa qed nisimgħu jitkellem bħala Kristjana. U qed nisimgħu jitlob, u qed nisimgħu qed naraw jaqra l-Bibbja. X'ikkawża li ma jkomplix? Hemm ħafna raġunijiet. Antikom 8 fuq mingħajr ma nispjegahom. Tista' tkun persekuzzjoni qalila u persistenti. Tant pereżempju il-familja tiegħu tant joħduha kontrih illi dan ma jkunx jista' jissapporti. Jagħmel forsi sena jgħid il-Marelli mindu ikkonvertejt jiena xlif gwaj u nkwiet ma qal għalix. Ħanaġi lura li kont. Tiġri? Iva. Tista' tkun ukoll l-influenza perversa ta' liema forzi jiltaqa' ma' xi ħadd ta' xhieda Ġeħova u jipperswaduh illi Ġesu mhuwiex vera Alla, l-inferm ma jeżistix, qed tifhem? U allura jinbela minn dak il-tagħlim fatali. Jista' jkun ukoll tiġrib divers li jerri s-saħħa tar-ruħ jew illi dan il-Kristjan u qed nagħmel l-apostrofi tal-Kristjan tant jinħakem jinqabad minn spiritu mondan worldliness ngħidu aħna worldliness illi jiġi mbukkat lura fid-dinja. Jista' jkun ukoll li jkollu xi żelqa morali serja li jsiba diffiċli jirkupra minnha minħabba n-nuqqas tandiema tiegħu. Jew se jkun li jabbanduna l-qima tal-Alla. Meta nafu kemm aħna nissaħħu fil-kongregazzjoni meta niltaqgħu flimkien biex irroddu ħajl Alla, biex inqimuh, biex nitalmu minn xulxejn, biex inwissu li xulxejn. Jistgħu jkunu ukoll il-perikli tar-rikkezzi. Kemm hawn nies illi jibdew imma mbagħad tiġihom l-idea li ħajiftħu business u minn ġob wieħed għandhom tnejn jekk mhux tlieta wkoll. U allura dan xiġri Pawlu jussina li dawk li jimmiraw biex isiru sinjur f'did-dinja jinfdu lil qalbhom b'ħafna vleġeġ fatali. Għaw jiġrilu hekk, però fuq kollox x'aħsbu li hija r-raġuni waħda
Ir-raġuni kruċjali għala wieħed jibda ma jkomplix. Ma jkollux il-fidi vera. Ma jkollux il-fidi vera. Umanament aħna nistgħu naħsbu li verament is-sammint, li verament jiena Kristjan, però ikun twemmin intellettwali tal-moħħ il-ju wasal għal dil konklużjoni iva, oġbitu l-Bibja, tajjeb, naċċetta. Però ma jkollux dik il-fidi il-Bibja tajt li hija għotja mingħand Alla. Għotja li Ġesu nnifsu għalalna bil-mewt tiegħu. Għalalna l-għotjiet kollha tajba li aħna rċivejna, nirċivuhom minħabba Kristu, vera? Pawlu jgħid ċaru tont fil-Filippin 1. Jgħid li lilkom ingħatalkom mhux biss li temnu fi Kristu, ma wkoll li tbagħtu għalih. Żewġ għotjiet qed nsemmi. Li tbagħti għal Kristu hija privileġġ. Li temmen fih jew ukoll privileġġ għotja mingħand Alla. U allura id-differenza bejn wieħed illi ikompli għandu fidi maħduma fih mill-Ispiritu Santu. U allura dak il-bnied jista' jitfixkel jista' jaqa' imma jerġa' jqum fuq saqajh u jkompli il-pellegrinaġġ tiegħu. Wieħed li ma għandux dik il-fidi, imma għandu biss fidi umana, fidi ta' raġunar li hu raġuna miegħu nnifsu. Dak il-Kristjan ma jkomplix. Ma jkomplix. Allura ħannerġgħu nsaqsu l-mistoqsija. Iva, jidher li hawn Kristjani illi jaqgħu gravament jabbandunaw il-fidi. Hekk jidher. Imma l-apparenza qarraq. Dil-kwistjoni rridu nissetiljawha fid-dawl tal-kelma tal-Alla. Alla li jaf il-qalb, Alla jaf il-dawk li huma tiegħu 2 Timotju 2 vers 19. Il-pedament tal-mulej jieqaf fi sħiħ billi għandu din l-iskrizzjoni fuq. Il-mulej jaf il-dawk li huma tiegħu. U dak li huma tiegħu ħajjitbedu mill-ħażen. Bħalli kieku aħna mibnijin fuq dawn iż-żewġ veritajiet kbar. Il-mulej jaf dak li huma tiegħu. Jekk inti verament tafda fi Kristu waħdu, għasar Alla jaf bik. Għax kienu li sejjaħlek, kienu li ġibdek leħ, kienu li fetaħlek għajnejk, kienu li tak il-maħfra. U t-tina ħaġa, dawk li huma tal-mulej ħajjitbedu mill-ħażen kif qegħdin ngħidu rridu nippersistu fil-modija tas-sewwa. Dawk li huma tiegħu Alla iżommhom sa-tmiem. Iżommhom sa-tmiem skont it-talba ta' Kristu. It-talb tagħna ġieli jfalli għax ma jkunx skont ir-rieda tal-Alla, it-talb ta' Ġesu però huwa dejjem skont ir-rieda tal-Alla. U qabel ma qajjem il-Lażru mill-mewt kif irringrazzah il-Missier? Missier ringrazzak għax inti dejjem tismani. Dejjem tismani. U x'talbu Ġesu lill-Missieru fi Ġwanni 17, vers 11, issa ma għadniex aktar fid-dinja jgħidlu, imma dawn hu fid-dinja u jien ġej għandek, Missier Qaddis. Ipproteġi f'ismek. Ħares f'ismek stess il dawk li tajtni biex ikunu ħaġa waħda bħalna meta kont magħhom fid-dinja, ħaristhom f'ismek. Dawk li tajtni ħaristhom u ħadd minnhom antilef. Ħlief bin it-telfin biex isseħ l-Iskrittura. Ħlief Ġuda ma' Ġuda kif nafu. Għalkemm kien magħdud bħala dixxiplu ta' Kristu. Ma kienx minn tiegħu. Walla hawn kan affermazzjoni illi Alla iħares jipproteġi lil dawk li huma tiegħu. Ġesu x'talab aktar għalina? Talab illi vers 27 Missier irrid li dawk ukoll li inti tajtni ikunu miegħi fejn nkun jien. Biex jaraw il-glorja tiegħi li inti tajtni, għax inti ħabbejtni qabel ma bdiet id-dinja. Ġesu jrid li dawk kollha li għalihom miet finalment ikunu fil-ġenna miegħu. U din hija il-rikjesta li ċertament il-Missier jonora mingħand ibnu. Hemm appostati, anke fil-Bibja jissemmew appostati.
Jimenez, Alessandro, però għat manna li ċkan indikazzjoni li dawn kienu xi darba kristjani ġenwini. Għat ma kienu. Zommu f'moħħom din id-distinzjoni. Mhux kull min huwa imsieħeb fi knisja evanġelika bil-fors għandu l-biljett tal-ġenna. Ħafna nisa kirraġunaw, sempliċement mur knisja l-ħadd, il-bqija tal-ġimgħa nagħmel l-rrit, tifhem, bħalli kieku li sempliċement tassoċja ruħek jew tissieħeb ma' Kristjani ħassir bħalhom. Kristjan ġenwin huwa radikalment differenti minn Kristjan nominali. Din id-distinzjoni rridu nżommu qudiem għajnejna. Pawlu jgħid mhux dawk kollha li huma Iżrael huma Iżrael. Tgħid x'qed jgħid? Rumani 9 vers 6. Mhux dawk kollha li huma minn Iżrael huma Iżrael qed jgħid. Qed jgħid dak li qed ngħidilkom jiena. Mhux dawk kollha li jgħidu li huma Kristjani huma Kristjani. U allura ninkeddu veru, jiddispjaċina, nalu meta naraw nies li darba kienu magħna u issa m'għadhomx. Min jaf? Min jaf x'hemm? Jiddispjaċina ta' bilħaq. Frattant noqogħdu attenti illi dik il-ħaġa ma tiġrix lilna infusna. Tiġri hekk il għaliex dawn kif għattilkom ikunu ħadu deċiżjoni sempliċement umana. U allura bħalma llum ħadd deċiżjoni illi kuljum ħanikol il-pizza, il-ġimgħa ta' wara nista' nieħu deċiżjoni differenti għax ngħid issa xeppatni l-pizza. Deċiżjoni umana jerġi' bdina minnha. Deċiżjoni ta' Alla meħuda mill-eternità. Illi dawn huma n-nies li Alla tom lil Kristu sabiex jagħtihom il-ħajja eterna. Il-missier talbu, missier waslet issija glorifika lil-ibnek biex ibnek ukoll jigglorifikak. Bħalma tajtu l-awtorità fuq kull bniedem biex jagħti l-ħajja ta' dejjem lil min? Lil dawk kollha illi inti tajtu. Wow! Ta' bilħaq Ġesu għas-Salvatur tagħna. Moti għalilu mill-missier Ġesu ċertament jatina il-ħajja eterna. U allura, wieħed illi forsi beda assoċja ruħu ma' knisja evanġelika u ma' kompliex. Ġwanni wkoll ifissirjilna din x'ikun qed jiġri eżattament fl-ewwel ittra ta' Ġwanni kapitlu 2, vers 17. Jgħidilna dawn ħarġu minn fostna kien hemm u jsejħilhom antikristijiet. Antikristijiet. Xi darba kienu jidhru maħbieb tal-Vanġelu, laqgħu immissa ħarġu b'dil-idea fantastika illi Ġesu ma kienx verament bniedem, der bħala bniedem, ma kien qisu fantasma. Tifhem? Jew oħra jqalu li mhux vera huwa Alla. Imma kien sempliċi bniedem li tant għex tajjeb li Alla taħ promozzjoni. Ġwanni sejħilhom antikristijiet, dawn ħarġu minn fostna. Ħarġu minn fostna. Imma ma kienux minn tagħna. Għax kieku kienu minn tagħna bla dubju, kienu jibqgħu magħna. Imma ħarġu biex jidhru biex Alla jagħmilha ovvja l kulħadd li dawn kollha ma kienux minn tagħna. Hemmhekk nasib jiena għandna spjegazzjoni tajba għaliex wieħed jista' jibda ma jkomplix. Allura l-aħwa, din il-kwistjoni ma rridux inħallu l-esperjenza tagħna tiddetta din il-kwistjoni. Il-mulej Ġesu kapaċi jitlef u mis-salvati tiegħu? Ħansaqsu dik il-mistoqsija. Imma anke jekk insaqsu l-mistoqsija Arminjana tista' titlef is-salvazzjoni, jekk ħassaqsi dik il-mistoqsija tissetiljajiex minn dak li jaraw għajnejk. Għax inti dak li darba kien Kristjan u issa m'għadux, ma tafx kienx Kristjan, ma tafx jekk għadx kien Kristjan. Ma tafx. Il-qalb Alla biss jafa. U allura nasab l-aħjar li nagħmlu hija ħanibda minn innifsi.
Jien x'għandi nagħmel biex nassess biex nipproteġi lil nifsi mill ma jiġrilix bħalma ġralu ħadd ieħor. L-Ebrej jgħidilna għax aħna sirna imsieħba ma' Kristu. Jekk ta' bilħaq inżommu sħiħa il-konfidenza oriġinali tagħna ferma sa tmiem. Jiena din l-affermazzjoni nifraħ u ngħid hekk għandu jkun. U hekk huwa onorabbli għal Alla. U hekk huwa taġġieħ għal Ġesu Kristu. Illi saħansitra miet għalija irrid inkun fidil lejh, strattament lejh, matul ħajti kollha. Dik hija tweġiba loġika tal-fidi tiegħi. U allura mill-banda rridu noqogħdu attenti illi Alla tagħna mezzi biex inħaddmuhom ħalli ta' bilħaq naslu fid-destinazzjoni tagħna. L-ewwel nett ejjew insaħħu l-fidi tagħna fil-kelma tal-Alla. Il-kelma tal-Alla hemmhekk iridu nikbru. Il-fidi tiġi mis-smieħ u s-smieħ mill-kelma ta' Kristu. Vera jew le? Kemm qegħdin l-iskrittura hija għażiża għalina, qegħdin nfittxuha kuljum, qegħdin nimmeditaw fuqha kuljum. Kemm ta' bilħaq Alla tagħna il-ħobs għar-ruħ tagħna. Jekk qegħdin nittraskurawha, inutli tajtin Kristjan. Vera jew le? Min tixturi. Ġagu jgħidilna ħankunu dawk li nagħmluha l-kelma u mhux biss nisimgħuha. Għax altrimenti nkunu qegħdin nilludu lil nafusna, nkunu qegħdin inqarqu bi nafusna. Jekk nisma' kemm sabiħa, bħal fi żmien Eżekjel. In-nies kien imorru għandu u Alla għallu dak jiġu għandek għax u jisimgħu jieħdu pjaċir jisimgħu diskors reliġjuż minn fommok. Per jiġu għandek bħalli kieku qed jisimgħu għannej jidoq l-istrument tiegħu, qed jieħdu pjaċir imma daqshekk. Daqshekk. Meta tisma' Anja ta' Labba jew ta' Fenna Fjena, ta' Elvis. U wara l-Anja tgħid irid nagħmel xi ħaġa, qatt ma tagħmilha, l-Anja qiegħda hemmhekk biex iddevertik. L-Iskrittura mhix qiegħda hemmhekk biex iddevertik, qiegħda hemmhekk biex tobdija. Hemm differenza enormi ġvera. Differenza enormi. Ġesu jgħidilna li għandna nżommu sħiħ miegħu, nibqgħu fih bħal fera zraġen fil-dilja, Ġesu għad-dilja, aħna nibqgħu ħajjin, dmenten nibqgħu waħlin vitalment ma' dik id-dilja, għax hu l-ħajja tagħna. Ibqgħu fiha f'komunjoni miegħu minn ġurnata għall-oħra. Fi kliem ieħor ejjew namru fl-imħabba tal-Alla. Ġuda tkellem ħafna dwar l-apostasi, u vera Ġuda l-apostlu, mhux Ġuda it-traditur. Ħallilna ittra imprezzabbli, qasira ta' bilħaq, ma kif ngħidu l-assenza fil-fixkan iż-żgħar. Fil-waqt li wissina dwar dawn l-appostati, fl-aħħar jagħtina l-antidotu, il-mediċina biex ma jiġix bħalu. Noħduha minn qabel. X'jgħidilna? Jgħidilna żommu ruħkom intom maħbubin mibnijin fuq il-fidi l-aktar qaddisa tagħkom, jridu nimbnew fija bil-kelma kif ġadna, nimbnew. Billi titolbu fl-Ispiritu Santu, żommu ruħkom fl-imħabba tal-Alla. Alla ħabna ejjew nibqgħu f'dik l-imħabba tal-Alla. Ġo ngħidilna min jammar fl-imħabba jammar f'Alla u Alla jammar fih. U dik l-prova, l-evidenza illi aħna ta' bilħaq sħab ta' Kristu. Irridu wkoll nfittxu x-xirka tal-aħwa għal xuħud għadkom ma bdejtux imqar tapprezzaw kemm hija importantissima illi tgħixu fih dan kongregazzjoni illi temmel l-Iskrittura, illi xanda l-Iskrittura, illi titlob, illi tevanġelizza, illi tieħu l-kelma tal-Alla bis-serjetà. U importanti għax f'dik l-atmosfera għandna l-ambjent xira biex aħna nikbru, biex ir-ruħ tagħna tkun ikkoltivata. Mhux tkun bħal dik l-għalqa li semmina l-awtur, l-għalqa li nislet ix-xita fuqha u baqgħet tagħmel l-olliq, baqgħet tagħmel ix-xewk, jgħid dik it-tmiem tagħha. Ħsed inħaraq. Meta nfittxu x-xirka tal-aħwa, qegħdin ninkoraġġixxu xulxin, qegħdin ngħinu xulxin tul il-pellegrinaġġ tagħna. Dawk li jiġu il-pre-meeting għan nixtieqkom il-kol kemm intom tiġu il-laqgħa tat-talb. Il għaliex ta' bilħaq hija l-laqgħa l-aktar importanti, l-aktar eċċellenti. Fl-esperjenza
tiegħi u ta' dawk li jiġu. Illa għaliex hemmhekk naraw kemm ta' bilħaq jimpurtana minn xulxin. U nibda nisma' li Rodrik jitlob għat-tali, l-Andrej jitlob għat-talija. U għandna qalbna minsuġa flimkien, qegħdin nollu l-petizzjonijiet tagħna lil-Mulej, qegħdin infaħruh, qegħdin nirringrazzjawh. Kollox huwa importanti. L-istudju tal-Bibja nartebu importanti. Il-qima tagħna lill-Alla nartaħat hija importantissima. It-talb huwa ħajdu hekk il-nifs vitali illi aħna neħtieġu sabiex nibqgħu għaddejjin b'saħħitna. U għalhekk irridu nitolbu għalina nfusna, nitolbu għal xulxejn sabiex is-sit twajjeb tagħna ibedna mit-tiġrib. Tiġrib hija hemmhekk ċertament. Qiegħed hemmhekk. Itolbu biex ma titlux fit-tiġrib. It-tiġrib ma talbux. X'ġaralhom kulħadd tferrex. Ma kellhomx saħħa morali biex jaffaċċaw is-sitwazzjoni. Alla illi miegħu nqisu li nimxu flimkien ċertament imbagħad iwassalna għal vittorja finali, għal rebħa finali. Skont il-wieda tiegħu fir-Rivelazzjoni 3 vers 5. Dak li jirbaħ jitlibbes ħwejġ bojot u ma nħassarx ismu mill-ktib tal-ħajja. X'wieda tremenda din, Ġesu qed jgħidilna ma nħassarx ismek mill-ktib tal-ħajja. Imma nistqarr ismu quddiem is-sieri u quddiem l-anġli tiegħu. Amen.